takar fina mulej għalix tlifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub henna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Teresa Azzopardi. U fil-waqt li narfu l-fragilità tagħna, fiduċjusi fl-imħabba infinita ta' Alla, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, mulej ħniena. Int li fuqek erfajt il-fragilità tal-bniedem, id-dnub u l-mart tagħna, Kristu ħniena. Inti triq li twassalna għand il-Missier, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Reġġana lura lejk u Alla Salvatur tagħna u saħħaħ lil ruħna bit-tagħlim għad-dejs tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: għajt li l-ġema kollha ta' Ulied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin, għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tgħidux kliem ieħor, la tqarqux b'xulxin, la taħilfux b'ismi fil-gideb, lanqas ma għandek iż-żeblaħ lill-isem Alla tiegħek. Jiena l-mulej. La taħraqx, la taħqarx lil-lajrek u lanqas tisirqu. Iħles tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħeċ li trux u la tqejjidx fi xkil quddiem lama imma tibża minn Alla tiegħek. Jiena l-mulej. La tawwiċ fil-ħaq li tagħmel, la tħares lejn wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lil kbir għal wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek stess sewwa. Tmurx ixxerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demm għajrek. Jiena il-mulej. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek, imma lil-għajrek wissieħ u erġa' wissieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal ulied niesek, imma ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwal l-għajnejn. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzja tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja.
ħajkunu mill-qwa quddiemek klim fommi u ħsieb qalbi, mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Gloria u tifkir lilek Kristu. Issa u żmien it-tajjeb għax issa jum is-salvazzjoni. Gloria u tifkir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: meta jiġi il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal maraj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjita għalikom sa mill-qabel il-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti u jgħidulu: mulej, meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek, jew bil-għaġġ u sqejniek? Meta rajniek barrani u lqajniek, jew għeri u libbisniek? Meta rajniek marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutejn fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont teri u ma lebbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh u jgħidulu: mulej, meta rajniek bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani jew għeri, jew marit, jew fil-ħabs, u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Interessanti jeżjes li l-għada l-bieraħ jekk tiftakru sew il-Vanġelu naraw il-Ġesu li jiġi jittentat u li jirbaħ lit-tentatur, lill-qarrieq, lill-giddieb billi dejjem jurjeh il-kelma ta' Alla. Għax hemm miktub għal 3 darbiet. Illum, il-Vanġelu tal-lum qiegħed jistedinna u qiegħed jurina xi tfisser tgħix il-kelma ta' Alla. Il-prova jekk jien qalbi hijiex miftuħa tassew għal kelma ta' Alla, tafu fejn nista' nsiba?
u kif. Min kemm jien qed ngħix dan il-Vanġelu. Il-kelma ta' Alla tagħna eżies mhuwiex filosofija, mhuwiex idea, imma huwa ħajja, huwa persuna. U għalhekk il-kelma tiegħu hija kelma konkreta għal ħajja tiegħi. Dan l-Evanġelu m'għandux għalfejn l-ebda kumment. Għandu bżonn ħaġa waħda biss. Li għal dawk l-interrogattivi, għal dak li jgħid il-mulej Ġesu, impoġġi interrogattiva li l-nifsi u ngħid. Imma jien qed nitma' lil minu bil-ġuħ, qed nagħti l-ilma xixrob lil minu għaċċan, il-barrani kif inħares lejh qed nilqgħu, il-munifqir qed ngħinu jsejb id-dinjità tiegħu inlibsu u li tlibbes il-fqir eżies ma jfissirx sempliċement tagħti ftit ħwejjeġ. Imma li jiżżomm iżżejjen tlibbes il dak il-bniedem bid-dinjità tiegħu. Il-morda kif qed inħarsu lejhu. Marit itfgħu l-isptar jieħdu ħsiebhom huma. Jien m'għandix ċans indur bil-marit. Kont fil-ħabs ġejtu żżuruni. Għall-inqas jekk ma tantx hu possibbli li tmur iżżur il-ħabsejn imma qed naħseb f'dawn il-persuni qed nitlob għalihom. Dan huwa l-Vanġelu eżies. Nispiċċa biss b'kumment, forsi ħafna minnkom rajtuhom dawk ix-xeni l-bieraħ anke fuq it-televiżjoni fl-aħbarijiet. Dak il-bastiment b'200 refuġjat li jinkarja hawnhekk Kalabrija, Crotone. Salvaw biss xi 80. U kulħadd kull min kien hemm u jgħidlek xena tal-biża' li twerwrek niġbru l-itzma u l-mejtin. Tfal, irġiel u nisa. U fost dawn kien hemm il-kappillan li mar jgħin bħal ħafna nies biex jiġbru n-nies mejtejn. U wara li berikom u qal u ta' dan il-messaġġ x'in intervistawh. U qal possibbli aħna naslu dejjem wara l-mewt, maħniex kapaċi nimxu qabel il-mewt. Possibbli l dawn in-nies tiġina ħnina minnhom xejn nimmorru biex niġbruhom mejtejn, ma stajniex dawn salvajnihom qabel. Dan huwa r-randan eżies. Poġġi lilek innifsek flok dawn il-persuni kieku kontent, kieku kien xi ħadd mill-familjari tiegħek, x'ma kontx tagħmel biex issalvahom. Ejjew nitolbu l-Mulej Ġesu jagħtina tassew l-Ispirtu tiegħu biex il-kelma tiegħu mhux biss nismagħha imma ngħixha. Nqumu bil-wifqa, nresqu it-talbit tagħna lill-Mulej Ġesu u ngħidulu ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek, ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek.
Nitolbu għall-insar li qed joffru ħajjithom għas-servizz disinteressat tal-foqra u tal-morda l-aktar f'pajjiżi tat-tielet dinja. Nitolbu ftakar fina mulej għaliex aħna uliedek. Nitolbu għall-gvernijiet, għal dawk kollha li għandhom il-poter sabiex jaħdmu tassew ħalli fid-dinja issaltan il-paċi u jinqeret il-faqar biex hekk kull bniedem jiġi jimlibbes mid-dinjità li tixraqlu. Nitolbu għal dawk li jinsabu fil-ħabs biex meta jirġgħu jakkwistaw il-libertà ikunu tassew iffurmati bħala ċittadini onesti u responsabbli. Nitolbu għalina il-koll li nġbarna hawn f'riġlejn Omna Marija. Ħadd kompli tfakkarna mulej fil-ħnina tiegħek li tinfirex f'kull żmien biex nidmaw sobjena nersqu nitolbuk maħfra għal ħtijitna. Nitolbu ħenna lina mulej aħna li aħna uliedek li nerfu għajnejna lejk, inti s-sit twajjeb tagħna, urina imħabtek u qawwina bl-ispirtu tiegħek biex narfuk preżenti f'ħutna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu qlub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midlubit tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta bil-qima kollha qegħdin nagħmlu u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u tlaqqana l-maħfra u l-ħnina tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għaliex int ta' kull sena lil-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif huwa dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' uliedek. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha infaħruk u intennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitġokon tagħna nitolbuk biex l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, partikolarment Kikka Kallejja li għalija qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa. Ftakar f'ħutna l-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla.
danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem Kristu jħares għal-ħajja. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, jibħassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Nitolbu. Għamel mulej l-din jitqarbina imqazza tkun għalina ta' għajnuna ta' salvazzjoni kemm fil-ruħ u kemm fil-ġisem biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan tagħna ikun sħiħ bi Kristus Siedna. Hekk tlabna biex il-fejqan tagħna jkun sħiħ. U li minnu dan il-fejqan li għandna bżonn mhuwiex tan dak tal-ġisem, imma l-fejqan li aħna narfu il-preżenza ta' Kristu fil-proxmu tagħna. Il-kelma tal-Vanġelu tal-lum.
jew għalhekk jitolbu dawn it-tliet avamarijiet l-Omna Marija biex hi stess tkompli tiggwidana u turina il-preżenza ħajja ta' Kristu. Dak li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, ħometana l-Maltin, għafdarek ġenana, għaxin tilqana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġenana nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.